Tħabbar il-programm tal-Festival Science in the City għal din is-sena, id-disa edizzjoni ta' dan il-festival se jkun totalment differenti minn dawk ta' qabel e kif se jkun qed jinvolvi lill-udjenzi b'modi ġodda, iħeġġeġ il-ħsieb kritiku b'mod kreattiv u jippermettilhom ikunu ċittadini attivi b'mod dirett. Dan kollu mis-sigurtà ta' darhom stess. Il-festival estis se jkun mifrux mill-ħamis 12 sal-ħadd 29 ta' Novembru b'avvenimenti interessanti ta' qabel il-festival ippreżentati bejn it-12 u 26 ta' Novembru permezz tal-midja soċjali. Dan se jsir bitħejja għall avvenimenti diġitali matul il-weekend kollu mill-ġimgħa 27 sal-ħadd 29 ta' Novembru. F'Science in the City ta' din is-sena fost oħrajn se jkun hemm escape room online, sensiela ta' films li jitrattaw suġġetti mill-anzjanità sa' saħħa mentali kif ukoll The Mirror Trap, dinja li hi maqbuda bejn il-mirja. Għal-weekend tal-festival l-organizzaturi qed iħejju live stream online fuq 3 ijiem u bażla ta' attivitajiet irrekordjati minn qabel. Dawn l-avvenimenti joħolqu dik it-taħlita karatteristika ta' xjenza u arti ta' dan il-festival fejn se jkun hemm diversi opportunitajiet għall-udjenzi biex jitkellmu mal-artisti, jisimgħu li riċerkaturi jiddiskutu aspetti ta' xjenza li jkunu qed jirriċerkaw u jistgħu anke jistaqsu ħafna mistoqsijiet. Minbarra l-festival interattiv online fejn il-parteċipanti jistgħu jidħlu f'diskussjonijiet ma' esperti u riċerkaturi, il-website ta' Science in the City se jkollha diversi videos u attivitajiet divertenti oħra għall-udjenzi tagħha. Il-verżjoni diġitali ta' Xjenza fil-Belt għandha l-għan li tressaq lin-nies eqreb lejn id-dinja xjentifika mill-kumdità u s-sigurtà ta' darhom.